Jekk jerġa' jkun elett gvern immexxi minn Joseph Muscat, ikun liberali iktar minn qatt qabel. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru Joseph Muscat meta tlieta filgħaxija indirizza attività tal-Partit Laburista li għaliha kienet mistiedna l-komunità LGBTIQ. Il-Prim Ministru qal li waħda mill-miri ta' gvern elett mill-ġdid huwa li jkabbar id-distak fuq it-tieni post f'dak li għandu x'jaqsam mal-klassifika ta' drittijiet ċivili. Dan hu impenn li ntlaqa b'sodisfazzjon minn dawk preżenti għaliex jafu li l-Prim Ministru iżomm kelmtu. Jien inħossni vera kuntent li il-Prim Ministru tagħna drittijiet li aħna nistgħu ngħixu ħajja komda f'dan il-pajjiż fejn jiena meta kont żgħir kont naħseb li mhux ħaniġi aċċettat ġodda l-pajjiż u llum il-ġurnata vera nħossni kuntent. Nħares il-qudiem fejn ngħid li nhar jista' jkolli familja. Kien spjegat li l-manifest elettorali tal-Partit Laburista l-elezzjoni li ġejja għandu proposti ġodda, proposti li qed jintlaqgħu tajjeb ukoll. Drittijiet ċivili ħajkunu qed javvanzaw b'mod aktar maġġel fejn kull persuna gay, straight, eċetera, eċetera, jkunu aċċettati l-istess. Is-snin li ġejjin ħankunu qegħdin bħala nies normali ħafna aktar milli diġà qegħdin. Kunu iktar ħajkonna rights għal gay people speċjalment. U sa nkunu iktar fis-sod miegħu. Għax issa la beda fuq dil-biċċa xogħol ħajkompli iktar għall-aħjar. Fis-snin li ġejjin bħalma dejjem ġara minn gvernijiet Laburista dejjem żammu mal-wedit tagħhom u nemmen l-ħajja tagħna ħad tkun ħafna iktar ta' valur għax għall-inqas l-imħabba tagħna aħna nistgħu nurruha. Min-naħa tagħha l-Ministru għall-Libertajiet Ċivili Elena Dalli qalet illi x-xogħol ta' dan il-Gvern f'dawn l-aħħar 4 snin għen lil bosta persuni li kienu qed ibatu fiskiet. Gvern illi ħdimna fuq l-ugwaljanza u fuq il-ġustizzja. Għalina ma tagħmilx differenza titwieled kif titwieled, kull persuna għandha tilħaq il-potenzjal kollu tagħha u s-soċjetà għandha tgħinha biex tagħmel dan. Irrelevanti min inti, irrelevanti fejn twieled u kif twieled.